Dak li ħareġ bil-Blue Heroes għoddu jiddetta l-aġenda l-Kap Nazzjonalista qabad jitlob il-ftuħ ta' inkjesti għaskontu għandu l-provi għal allegazzjonijiet li jagħmel Jason Azzopardi l-aħħar li talab biex tinfetaħ inkjesta dwar l-awtorità għall-artijiet, awtorità li meta kien politikament responsabbli minnha fi żmien Gonzi PN kienet mifnija bi skandli saħansitra ġudikant fil-qorti kien talab li Jason Azzopardi għandu jerfa' responsabilità politika għal mod kif l-art tal-Lafinbraw ingħatat fi żmien li Jason Azzopardi kien segretarju parlamentari responsabbli mill-artijiet. Dak iż-żmien l-art tal-Lafinbraw li kienet swata tiswa 8 miljun euro ingħatat lil Sarem Vassallo għas-somma biss ta' ftit aktar minn 700,000 euro. L-imħallef Anthony Ellul kien iddikjara fil-qorti li Jason Azzopardi għandu jerfa' responsabilità politika. Dan f'kawża tal-libelli Jason Azzopardi tilef kontra dak iż-żmien kien il-Ministru għall-Ġustizzja Owen Bonnici meta dan tal-aħħar sostna li Azzopardi juża l-influenza politika tiegħu biex l-art tal-Lafinbraw ingħatat biċ-ċiċri lil Sarem Vassallo. Dikjarazzjoni li fuqha Jason Azzopardi tilef u ħareġ aktar kif l-iskandli marbuta mal-awtorità tal-artijiet qegħdin fuqu bħal espropjazzjoni tal-art tal-Fekruna. Skandlu ieħor li bid-deċiżjoni ta' Jason Azzopardi 3 ijiem biss qabel l-elezzjoni ġenerali tal-2013 li l-Partit Nazzjonalista tilef, il-poplu tilef mal-1,000,000 euro. Dan it-telf għad-dannu tal-poplu Malti iddikjaraħ l-Awditur Ġenerali li sab deċiżjoni oħra marbuta ma' skandlu ta' Jason Azzopardi, illum l-avukat tal-Għadda Repubblika. L-aġirista ta' Jason Azzopardi li prova iwaqqaf gvern innutaħ il-Partit Laburista fi stqarrija għall il-fera estremista nazzjonalista laqqas fil-jiem tal-festi ma tipprova tiddistakka ruħha mill-mibeda u l-intimidazzjoni. Il-Grupp Parlamentari Laburista u parti minn gvern li reġa' investa fin-nies u l-awtur ta' ġid soċjali kbir għalhekk m'għandu xejn minn xi jibża għal il-Partit Laburista. Żied jgħid li l-ebda qatt ta' intimidazzjoni u provokazzjoni mhu se jwaqqaf l-eżekuttiv tal-pajjiż milli jkompli wettaq ħidmietu favur il-ġid komuni. Jibża biss minnu l-awtur ta' ħdura u l-gideb għaliex tal-qerq li joħroq irid iwieġeb bħalu jibżu minnu irrelevanti u jirkef fuq l-attakki insensati fuq nies li sempliċement iħadnu politika differenti minnhom sostna l-Partit Laburista.